Il-Maġistrat Nadine Lija ma kellix tasal sawn. Il-ġustizzja għandha ssir mingħajr biża' u għandha tkun totalment imparzjali mingħajr intil. Iżda f'dan il-każ kellha tkun id-deċiżjoni bla preċedent tal-Qorti Kostituzzjonali biex tiżgura li l-ġustizzja verament issir. Dan huwa sentiment espress fl-editorjal ta' The Malta Independent wara dak li seħ din il-ġimgħa fejn qatt qabel fl-istorja legali ta' pajjiżna ma kien hemm sitwazzjoni fejn ġudikant tneħħa minn każ partikolari. F'dan il-każ il-Qorti Kostituzzjonali ordnat lil Maġistrat Nadine Lija biex ma tismax il-proċeduri li kienu inizjalment imbdew sabiex il-Kummissarju tal-Pulizija jipproċedi kontra diversi individwi li huma identifikati fl-inkjesta tal-Bank Pilatus. Il-proċeduri kienu ġew assenjati lil Nadine Lija li normalment tisma' każijiet bħal dawn. Iżda l-Għaqda Repubblika mmexxija minn Robert Aquilina kienet mill-ewwel fetħet proċeduri kostituzzjonali biex tgħid li r-rifjut tal-Maġistrat Nadine Lija li tirrikuża ruħha minn proċeduri ta' sfida li fetħet kontra l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qed jikser id-dritt tal-smigħ ġust. Repubblika kienet qalet li hemm konflitt ta' interess għal Maġistrat Lija li tiġi l-mara tat-tifel tal-Avukat Paolo Lija li huwa l-avukat personali tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Fid-deċiżjoni tal-qorti li ngħatat din il-ġimgħa ingħat li l-Maġistrat Lija mmessa irrikużat ruħha mal-ewwel talba li saret. Al-kontlarju ta' dan Lija irrifjutat li tirrikuża ruħha 3 darbiet fil-waqt li irrifjutat ukoll kif spjega l-editorjal li tħalli l-missier ir-raġel tagħha Paolo Lija jiġi msejjaħ biex jixed fil-każ. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet ukoll li dan il-każ b'rabta mal-Bank Pilatus huwa ta' interess pubbliku u jitratta investigazzjonijiet li għadhom qed isiru anke b'rabta mal-kumpanija sigrita Grant. Għalhekk il-ġustizzja mhux biss għandha ssir iżda tidher li qed issir.